Medja ta' 60% tal-miżuri li tħabbru fi 3 budgets li għaddew kienu proposti fil-manifest elettorali Malta flimkien. Dan fil-waqt li rata fuq l-implementazzjoni tal-manifest elettorali nnifsu tisbuq is-66% sal-lum il-ġurnata. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Artijiet u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi fejn ta' rendi kont dwar pataflun ta' miżuri li saru fi 3 snin li għaddew. Il-Ministru qasam dawn il-miżuri f'diversi kategoriji fosthom riformi dwar ix-xogħol u l-impjiegi. Hawnhekk semma li pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fl-istorja u li il-paga minima nazzjonali daħlet fis-seħħ il-liġi tal-Equal Pay for Equal Work fis-settur privat. Ġie firmat laqwa ftehim kollettiv għal ħaddiema tas-servizz pubbliku li minnu gawdew 33,000 ħaddiem permezz ta' żidiet sostanzjali fil-pagi u titjib qawwi fil-kundizzjonijiet u anke ġew irregolarizzati it-temping agencies fost oħrajn. Bris il-ħaddiema u l-familji tagħhom il-Ministru tkellem dwar l-iskema stabbiltà li rażnet l-inflazzjoni f'mijiet ta' prodotti essenzjali. Kif għat-tielet sena aktar minn 100,000 familja benefikaw mill-mekkaniżmu addizzjonali tal-kola, botja li tlaħaq bejn 100 euro u 1,500 euro fis-sena. It-tnedija tal-inizjattiva Żomm Tarmix, l-akbar tax cut fl-istorja ta' 140 miljun euro u tinni żieda konsekuttiva ta' 250 euro fi Children's Allowance għal kull wild rispettivament midħul tal-familja. L-anzjani wkoll benefikaw b'mod sħiħ minn dawn il-miżuri kif il-pensjonanti rċevew żieda oħra ta' 8 euro fil-ġimgħa jew 416 euro fis-sena u matul l-2024 is-servizz Comcare wettaq mal-1,300,000 intervent b'medja ta' kważi 5,000 persuna kull xahar li gawdew mis-servizz essenzjali. Brabta maż-żgħażagħ u s-sistema edukattiva Zrinzo Azzopardi spjega li ġie ffirmat laqwa ftehim mal-edukaturi bejn il-Gvern u l-MUT. Tqassam it-tieni pagament ta' 1,000 euro lil first time buyers u aktar minn 1,200 student fl-Università u l-MCAST bdew jirċievu żieda fl-istipendju tagħhom li f'ċerti każi laħaq 380 euro fix-xahar. Dwar l-ambjent intqal kif sal-aħħar tal-2024 Project Green lestit 16 il-proġett ta' spazju miftuħ u xogħlijiet fuq 10 widien b'nefqa ta' 2.5 miljun euro qed tippjana li tlesti 19 il-proġett ieħor. Dan fil-waqt li brabta mal-enerġija u wħud mill-aqwa miżuri li wettaq dan il-Gvern kienu kif baqa' jissussidja l-prezzijiet tal-enerġija b'nefqa ta' 930 miljun euro u l-Italja tat l-approvazzjoni tagħha biex jiġi żviluppat it-tieni interconnector ma' pajjiżna. Riformi oħrajn li twettqu fl-aħħar 3 snin u semmew 2 filgħodu kienu jinkludu dawn brabta mal-Korp tal-Pulizija, ir-riforma Nagħtu t-tieni ċans, ir-riforma fil-Qorti tal-Familja, fis-settur tal-kostruzzjoni u tnedija tal-Istrateġija Nazzjonali kontra l-Faqar u dik favur l-inklużjoni soċjali għal 10 snin li ġejjin. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi tenna li din il-ħidma mhijiex biss xhieda tal-impenn tal-Gvern fl-aħħar snin, imma wkoll kif beħsibu jibqa' jaħdem fi żmien li ġej. Naħseb il-poplu qed jara kif dan huwa gvern illi iwiet u jimplementa dak li iwiet u li l-impenn tiegħu li jibqa' jagħti l-aħjar il-poplu tagħna qiegħed hemm mhux biss għaliex inwettqu dak li wedna iżda wkoll illi nżidu r-rankatura tagħna biex nibqgħu nagħtu aħjar ħalli l-familji, iż-żgħażagħ, it-tfal, l-anzjani, il-poplu kollu jkollu opportunità ta' kwalità ta' ħajja aħjar f'pajjiż li jkollu ekonomija dejjem tikber u l-ħolqien tax-xogħol ma jaqafx.